Thomas Merton. Sinjal ta' kontradizzjoni, min isejjaħlu dawn il-kelmiet. Il-għaliex ħajtu hija partikolari ħafna u affettwat b'mod pożittiv lil ħafna, imma hemm ukoll dawk li jgħidu li fil-ħajja tiegħu hemm dak l-aspett misterjuż li qatt ma setgħu jifhmu għal kollox. Thomas Merton nafuh bħala il-patri jew aħjar il-raħeb il-monaku Cisterciens li kien jgħix għal ħafna snin f'Kentucky fil-Gethsemane Monastery, hemmhekk propju fejn qatta ħafna snin mill-ħajja ascetika tiegħu. L-iktar li nafuh minħabba il-pinna għaliex kiteb ħafna kotba ta' spiritwalità kbira fosthom il-famuż Seven Storey Mountain illi għedu biex ngħidu hekk fl-istess livell ta' awturi kbar ta' spiritwalità bħal C.S. Lewis u l-Olandiż Henry J. Nouwen. Merton kien bniedem il-ħin kollu jiġri min-naħa l-oħra tad-dinja ifittex lilu nnifsu jew aħjar ifittex lil Alla. Hemm min jara aspetti komuni bejnu u bejn il-ħajja tal-Franċiż Beatu Charles de Foucault. Min jenfasizza iktar l-aspett tiegħu bħala awtur illi esperimenta b'idejat kemm xemm moderni li forsi l-Knisja Kattolika fi żmienu kienet għadha ma waslitx biex tħaddan għal kollox. Ma naħseb ma nkunux niżbaljaw jekk ngħidu li b'regola ġenerali il-kitbiet tiegħu huma ortodossi u fqbil ma' tradizzjoni ċisterċensa. Mhux hekk biss kien innovatur, ħareġ b'idejat ġodda, daħal fil-font fil-misteru tal-kontemplazzjoni, anke minħabba l-influenzi kbar li kellu minn reliġjonijiet tal-Vant bħal huma il-Buddiżmu u l-Konfuċjaniżmu li hu mhux darba u tnejn kien jaqra il-kitbiet ta' dawn it-tradizzjonijiet u jara kif jista' issensilhom b'tali mod illi biex ngħidu hekk jittrasformawhom jew jikkonvertihom billi jagħtihom toma iktar Kristjana. U naħseb li hawnhekk qiegħed il-valur u l-oriġinalità ta' bniedem bħalma kien Thomas Merton, illi tant ivvjaġġa li kienu jħarsu leh bħala ikona anke tal-paċi. Kien hemm min anke poġġih fuq l-istess livell tad-Dalai Lama, il-speċi tal-ekwivalenti tad-Dalai Lama fil-Knisja Kattolika. Kien hemm min qal li anke saħansitra għandu xebħ mal-figura ta' San Franġisk, figura xi ftit jew rivoluzzjonarja u radikali fis-sens tajjeb tal-kelma. F'perjodu qasir mhux wieħed faċli jsemmi l-kitbiet kollha tiegħu, imma ħansemmi l-ewwel ktieb li ltqajt miegħu jien fis-sin tas-seminarju għalinna bih id-direttur spiritwali, Seeds of Contemplation, u s-sequel tiegħu New Seeds of Contemplation. Żewġ kotba li naħseb kieku kiteb lilhom biss diġà kien bħal donnu jonqox niċċa għalih fis-sensiela ta' awturi mistiċi għaż-żminijiet tagħna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar Thomas Merton ma kienx biss awtur ta' spiritwalità jew kittieb nisrani, imma kien mistiku, kien kontemplattiv. U l-bniedem modern li faċilment u jfittex il-verità iwarrab il-fidi kattolika għax minn għalih ħajsib postijiet iktar interessanti biex ngħidu hekk żoni iktar interessanti f'reliġjonijiet tal-Vant. Kważi jaqqas għandu għalfejn ifittex b'dan il-mod, imma jibqa' fiħdan it-tradizzjoni tal-punent, it-tradizzjoni kristjana, it-tradizzjoni kattolika li permezz ta' Merton irnexxiela taqgħad flimkien aspetti validi u interessanti ta' spiritualità mistika u kontemplazzjoni mill-Orjent u bħala Cisterciens li qatta ħafna snin fl-Amerika manki għandu eruq Ewropej seta' anke jipprova jadatta u anke jippreżenta lill-poplu, lill-komunità kattolika madwar id-dinja. Da qed ngħidu għaliex Thomas Merton huwa wieħed minn dawk l-awturi li daqskemm kien jinqara fi żmienu hekk qed jinqara wkoll illum. U għalhekk jiena semmejt miegħu lil C.S. Lewis u lil Henry J. Nouwen għaliex jidħol flimkien ma' dawn it-tnejn bħala wieħed mill-iktar awturi ta' spiritwalità
imfittex anke fil-ġurnata tal-lum. Prova ta' dan u għal-fatt illi sakemm qiegħed nitkellem għad fadal persuni jaraw kif se jagħmlu biex joħolqu għaqdiet ispirati mill-ispiritwalità ta' bniedem bħalma kien Thomas Merton biex lill-bniedem tal-lum li huwa vjaġġatur nervuż biex nsejħulu hekk li huwa riċerkatur li ma tantx għandu ħin imma li xejn jiġi wiċċ miegħu innifsu jixtieq xorta ħaddan ir-realtajiet il-kbar tal-verità, tal-ħajja, tal-mewt, tal-paċi interjuri, tal-ferħ li jibqa'. X'jista' jagħmel jekk mhux jirrikorri għal kitbiet ta' Thomas Merton. Jiena għalhekk nippropagah, jiena għalhekk inħeġġeġ il dawk kollha li għandhom għal-qalbhom il-qari spiritwali biex jekk qatt ma ġie f'idejhom xi wieħed mix-xogħlijiet ta' Thomas Merton jagħmlu dan malajr illum anke permezz tal-internet dan huwa faċli ħafna u hekk mhux biss iżidu l-għarfien tagħhom dwar l-ispiritwalità nisranija ta' dawn l-aħħar 50 sena imma anki jifmu li l-mulej għadu jibgħat anke llum b'mod li nkunu nistgħu naqraw is-sinjali ta' żmienna persuni bħal Thomas Merton illi bħafna kuraġġ, bħafna qlubija u mingħajr biża' imma wara frott ta' riflessjoni u anke żmien ta' tbatija interjuri waslu biex tawna xogħlijiet tant sbieħ. Insemmi biss biex inkun qed xi ħaġa ġdida wkoll forsi mhux ħafna jafuha dwar Thomas Merton illi sħabu il-monaċi mhux il-kol kemm huma kienu jaqblu miegħu, mhux il-kol kemm huma kienu jaħsbu li Merton għandu viżjoni tajba, pereżempju, tal-ispiritwalità tal-ordni reliġjuż li minnu kien jagħmel sem iċ-Ċisterċensi li tagħhom u kien membru. Dan ma jfissirx illi Merton huwa persuna kontroversjali li allura għandna nwarbuh, anzi bil-maqlub għandna nippruvaw nidħlu iktar fil-fond biex nifhmuh u narawh ukoll fil-kuntest ta' żmienu.